Joseph Mitzi kien il-bniedem strumentali biex bil-kuntatti tajbin li kellu ma uffiċjali fl Malta u nisim laħqa fil-politika, il-BWS rebħet il-kuntrat tal-Power Station f'Dellimara kontrat ta' muxin inqas 210 miljon euro li minnom mitzi si biftejn mal bwsc kellu 4 miljon euro f'commissions. Din il-ġimma stess Joseph Mitzina ta' kontrat tieħor ta' 10 trakki ġodda mill-Lena Malta valur ta' 650.000 euro. Kien il-mexxej barista Joseph Muscat li zvela l ta' dan il-kontrat bid-deputat nazjonalista Karl Guder prova jiddefendi minn flok li l-kontrattur Zaren Vassallo. Possibli dan f'il-dinja kolla ma' uħattik. U għal-istess U għal-istess kontratu li jinta għamiltu zmin twil tajdu korruzzjoni u mux korruzzjoni u għamilna. l-għu fil-parlamenti. Kena s fil u ma' nafx korruzzjoni. U kellek, investigazzjoni t investigazzjoni Generali u għal Joseph Muscat għam il li kienet jirreferi b-mux għal zaren vassallo imma l-agent tal-BWSC, Joseph Mitzi. l ewwel net għam il-konkluzjoni zbarja, ta' xie ma konċ għetnej sur vassallo ma ko għetnej ta' sur Joe Mitzi. Liħa tal-BWSC, liħa l-commission tal-4 miljoni jemmek edin u ta' jtuħ kontratti għor ta' 750 elb din il-ġima stess, ne għetnej di l-ekissa t-istat mur t Joseph Mitzi kien impjegat tal-korporazzjoni Malta għal-4 sena. Il-kumpanija BWSC li l bħala l-aġent taħħaf Malta, għax intebħu li bil-kuntatti li kellu ma terzi personi seta jirebħilom il-kontrat tal-Power Station il-ġdida. Fl-inkjesta tijaw dwar loti tal-kontrat l-Auditor Generali kni konkluda li Joseph Mizzi ma kollaborax fl-investigazzjoni u għal-ħafna mistoqsijiet wieġeb illi ma jiftakarx ġara.